Il-Partit Laburista ilu jwissi li l-unika risposta għat-teddida tal-kriżi ekonomika hija tkabbir ekonomiku u mhux il-politika ta' austerità. Iżda s-soluzzjoni ta' Gonzi PN kienet żieda fit-taxxi b'mod indirett, bħal fil-każ tal-għoli fil-prezzijiet tad-dawl u l-ilma, tal-petrol u tal-gass, meta l-paga medja f'pajjiżna hija ferm anqas mill-paga medja fl-Unjoni Ewropea. Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li l-politika ta' Gonzi PN matul l-aħħar xhur kienet aktar iffukata fuq kif se jsolvi l-problemi fih dan il-Partit Nazzjonalista. Semma kif ċerti proġetti ħadu priorità fuq bżonnijiet ferm aktar importanti u kif din il-leġislatura l-Kabinett ħażieda ta' 500 euro fil-ġimgħa minn wara dar il-Parlament Malti. Anġlu Farrugia qal li pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni fejn filwaqt li l-poplu qed inaqqas l-infiq għax naqsulu l-flus fil-but, Gonzi PN qed iżid l-infiq b'mod irresponsabbli. Dawn il-fatti huma sinjali ċari li pajjiżna huwa mmexxi minn gvern li huwa maqtuħ mir-realtà. Id-deputat mexxej Laburista qal li f'dawn iċ-ċirkostanzi il-Gvern għandu jgħid xi pjani għandu biex ma tkomplix tigrava s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Temm jgħid li l-poplu m'għandux ikunu li jerġa' jagħmel tajjeb għan-nuqqasijiet tal-Gvern ta' Gonzi PN.